Għarraba sena konsekuttiva se jittilla l-Festival Internazzjonali tal-Inbit fil-ġonna tal-Argotti l-Furjana. Dawk li ser iżuruh bejn l-4-19 ta' Ġunju sal-ħadd 23 ta' Ġunju jistgħu jduqu il fuq minn 200 tip ta' inbit differenti. Għanna rekord illi ħajkonna numru ta' eżibituri li ser kun għedin prezenti kemm lokali kif ukoll internazzjonali biex jiżibixxu l-inbit tagħhom kif ukoll hemm l-opportunità li wieħed ikompli jeduka ruħu grazzi għal l-International Wine Expert Sommeliers illi bejn kollaborazzjoni tagħna u kumpaniji internazzjonali ser ikunu qegħdin preżenti f'dawn il-5 tiem. Sabiex joħolqu atmosfera u divertiment waqt dan il-festival ser ikun hemm waħda mill-aktar bands rinomati fl-Ingilterra, il-Queen Tribute Band, kif ukoll kantanti lokali fosthom Gaia Kauki, Karen Duff u Johnny and Paps. Iċ-Chairman tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Gavin Gulija għalli dan il-festival huwa esperjenza mhux biss għal Maltin u l-Awċin iżda anke turisti li jiġu f'pajjiżna. Tarrikkixxi l-esperjenza tat-turisti li meta jmur lura lejn pajjiżu kapaċi jaħsibha jerġa' jiġi lejn pajjiżna, però anki ikun riklamu għan nifsu għal-qraba tiegħu u għal-ħbieb tiegħu li jgħidu isma' jiena ġejt Malta ħadd esperjenza sabiħa ħafna kien hemm dik l-event ukoll ħadna pjaċir għaliha u huwa kapaċi tkun mhux biss tarrikkixxi l-esperjenza ta' turisti li jkun f'pajjiżna imma li tiġġenera t-turiżmu wkoll għax turisti jgħid mela irid immur Malta biex imur għal dik l-event. Dan il-festival qiegħed jiġi organizzat mill-privat bl-appoġġ tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu.